Miriam kienet ħobbu ħafna ħafna l-baħar, ħafna, u għada. Anka kienu jinżlu għet iż-żurri, imbagħad meta kienu tfajliet ġifieri qed ngħid, ma kienux jinżlu magħna, ġifieri imma kienu jinżlu jaqbżu u jgħumu wieħed iż-żurri kienet l-għena tagħha. Miriam tħobb ħafna s-sajf. Għalhekk tħobb ħafna l-baħar. Għalhekk ma kienux jinżlu. Għada għada tħobbu l-baħar. Ma kienux jinżlu magħna, ma kellhom minn jinżlu. U le mbagħad ikunu tfajl. Kien hemm darna u ħbieb tagħhom waħda. Ħorġu ma' sħabhom u hekk. Għadhom ħbieb sa ġurnata tal-lum. Fil-fatt vera. Għax manka meta tagħmel tinżel hemm misfel, jiġifieri tmur iż-żurrieq. Ngħidu tinżel hemm misfel għax aħna qegħdin hawn il-mostra. Tgħid li ntqajt ma' dak, ma' dak, ma' dak, ma' dak u mal-oħra. U hija xi ħaġa jien naf, naħseb għalija huma memorji. Ifimni Miriam dejjem kienet tħobba l-iskola meta kienet żgħira, jiġifieri meta kienet primary. U kienet toħodha bis-serjetà, jiġifieri kienu jaslu l-eżamijiet. Kien toħodha bis-serjetà. Però dejjem kienet tistudja u taħdem aktar imbagħad meta kienet tfajla qed nitkellmu, issa u daħlet l-università, dejjem tistudja u taħdem. Tistudja u taħdem.